shepherd, I'll walk with him always. He leads through green pastures, I'll walk with him always. Always, always, I'll walk with him always. Always, always, I'll walk with him always. The Lord is my shepherd, I'll walk with him always. He leads through green pastures, I'll walk with him always. The Lord is my shepherd, I'll walk with him always. He leads through green pastures, I'll walk with him always. Always my shepherd, I'll walk with him always. Jien Sister Teresa nsellim li kun il-eka l-programm ieħor Fejn Tagħmar Mgħallem. Il-paċi miegħek. Nsejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija, l-lezzjo divina tagħna llum ser tlaqqana ma' folla li qiegħda madwar Ġesu bħas-soltu jallimhom u jwissihom. U Ġesu llum se jagħti risposta lilek. Kif tali l-wieħed għaref tal-liġi li biex iġarrab lil Ġesu saqsih, il-proxmu tiegħi min hu? Dal-għaref tal-liġi jagħmel lil Ġesu żewġ mistoqsijiet bħal dawk li kien imdorri jiddiskuti mal-orrif sħabu. L-ewwel staqsih, Mallem, x'irrid nagħmel biex ikolli l-ħajja ta' dejjem? Imbagħad saqsih ukoll, il-proxmu tiegħi min hu? U se naraw lil Ġesu s-soltu tiegħu. Minflok ma jħalli dawn il-mistoqsijiet fl-arja, iqegħdhom f'sitwazzjoni konkreta tal-ħajja ta' kuljum, fliwja perikoluża bejn Ġerusalemm u Ġeriko. Iva Ġesu għall-mistoqsija min hu l-proxmu tiegħi jew aħjar min hu sieħbi, iwieġeb bit-tweġiba li tgħid isimgħuha sew. Min ġab ruħu ta' proxmu? Quddiem wieħed raġel nofsu mejjed, il-qassis u l-Levita warbu u baqgħu sejrin. Iżda s-Sammaritan li kien meqjus bħala eretiku resaq dewwieħ u ħassibu. U Ġesu lil dan l-għaref tal-liġi qallu, mur, għamel hekk int ukoll. Hekk temm jgħid Ġesu. U hekk se jtemm jgħid lili u lilek illum dan Ġesu tagħna biex verament ikollna l-ħajja ta' dejjem. Ekku din il-lezzjo divina li ser nirriflettu fuq llum eżis semmija se noħduha mill-Vanġelu ta' San Luqa kapitlu 10, versi 25 sa 37. Immorru flimkien ma' Ġesu qalb din il-folla u nħarsu lejn kull mossa li qed jagħmel Ġesu. U dak li jgħid lil dawk li huma ħerqana jisimgħu jsaqsuh, illum qed jgħidu lilek u lili. Nisimgħu s-silta. F'dak iż-żmien iqum wieħed għaref tal-liġi bħas-soltu biex minn għalih iġarrab lil Ġesu saqsih, Mallem, x'nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? U Ġesu bis-soltu ħlewwa tiegħu qallu, fil-liġi x'hemm miktub inti x'taqra fiha? U dak wieġeb, int għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha, b'moħħok kollu, u lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. Sewwa weġibt qallu Ġesu, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex joħroġ ta' raġel u juri li kellu raġun qal lil Ġesu, u l-proxmu tiegħi min hu? U Ġesu reġa' qabad jgħidlu, wieħed raġel kien niżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqaf idejn il-ħallelin dawn eżżawh biċċruh biswat u telqu u ħallewh nofsu mejjed. Inserta kien niżel qassis minn dik it-triq, raħ għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita meta wasal hemm u raħ għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Sammaritan. Wasal ħdejh, raħ u tħassru. Resaq lejh, dewwielu l-ġrieħi biż-żejt u l-imbit u rabathomlu. U mbagħad tellaw fuq il-bima tiegħu, waslu f'lukanda u ħaħsibu. L-għada ħareġ biċtejn flus. Tom lil tal-lukanda u qallu ħsibu, jekk tom fuq xi ħaġa iżjed inroddomlok meta nerġa' ngħaddi. U hawn Ġesu jħares lej dak li saqsih. Imma llum attenti eżis semmija, għax Ġesu qed iħares lejk u lejja wkoll bħalissa
u qal: "Min dawn it-tlieta, int min jidillek li ġib ruħu ta' proxmu ma dak li waqa' fidejn il-ħallelin? Min ħenna lieh?" Wieġbu dak u sintendi aħna konna nwieġbu l-istess. "Mur," qallu Ġesu, "mur int li qed tisma' u jiena miegħek u għamel hekk int ukoll." Din is-silta iġġalni nirrifletti u nistaqsi lilek u lili eħe. Fi żmienna, min huma n-nies li qed jaqgħu f'nofs il-ħallelin u jneżżawhom, ibiċċruhom u jħalluhom nofshom mejtin? Min huma dawn? Ma min minnhom aħna qegħdin ninġibu ruħna ta' proxmu u kif? Kif qed inġibu ruħna? Min huma dawk li qudiemhom bil-fatti jekk mhux bil-kliem qegħdin inwarbu mal-ġenb u nibqgħu sejrin. X'inhi r-raġuni? X'inhu dak li jfixkilna milli nilmħu wara kull xadba, wara kull persuna il-wiċċ taħuna? Naħsbu ftit eżis semmija. X'nagħmel biex ikolli l-ħajja ta' dejjem? Saqsih dak l-għaref tal-liġi. U nsaqsu aħna wkoll illum. Min hu sieħbi? Ġesu ma jħallix dawn il-mistoqsijiet fl-arja. Iżda iġelna nħarsu fis-sitwazzjonijiet konkreti fil-ħajja tagħna ta' kuljum, fin-nies li jgħixu madwarna fid-dinja ta' żmienna, fl-aħbarijiet li nisimgħu, fin-nies bla leħen li qatt ma jidhru fl-aħbarijiet. Hawnhekk irridu nsibu tweġiba tagħna. Dawn is-sitwazzjonijiet jgħidulna iva min hu għajrna u x'għandna nagħmlu għalih biex ikollna il-ħajja ta' dejjem. Meta nsibuha tweġiba li nagħtu trid tkun tweġiba bil-fatti, mhux biss bil-kliem. Mur qallu Ġesu u qala lilna wkoll: "Għamel hekk int ukoll." U trid tkun tweġiba għal kollox li ma nistkerħu lil ħadd minħabba it-twemmin, il-lewn, ir-razza, in-nazzjon, il-partit, il-klassi soċjali jew il-kundizzjoni tiegħu. Trid tkun tweġiba li ġejja mill-imħabba li toħroġ barra minn triqta ħalli nagħmlu aktar milli jkun imisna nagħmlu bla ma nqisu x'tiswilna. U trid tkun tweġiba kuraġġuża, jiġifieri li ma nqisux bħal m'għamlu l-qassis u l-levita is-sogru li nkunu deħlin għalih biex ngħinu lil seħibna. Iżda nqisu biss x'jista' jiġri lil seħibna lil dak li jinsab fit-tiġrib jekk ma ngħinuhx aħna. Mhix ħafifa għalina li tkun Sammaritan tajjeb. Biex inkunu nistgħu nagħmlu bħas-Sammaritan tal-Evanġelju li qed nirriflettu fuq illum, irridu nifhmu eżis semmija mhux biss min hu l-proxmu għalina, iżda wkoll min hu l-proxmu għal Alla, kemm iħobbu Alla. Qabel kollox huwa Alla li ħab l-ewwel, huwa tagħna l-qies u l-wisa tal-imħabba, huwa qabilna kien is-Sammaritan it-tajjeb tal-bnedmin kollha ta' inklużi jien u int, iva, f'Ġesu. Alla Papa resaq ħdejna, dewwilna l-ġrieħi lilna u ħaħsibna, aħna minn aħna, il-kol ħaħsibna. Għalhekk huwa biss meta jien u int nifmu u nġarbu fina kemm u kif ħabna Alla permezz ta' ibnu l-Ażiż li hu Ġesu Kristu, li spiss jistiednek u jgħidlek meta inti tistaqsih fejn tagħmar Mgħallem, ikun pronti wieġbek ejja u tara, hemmhekk jien u inti nkunu nistgħu nitalmu nħobbu lil xulxin bħalma ħabna hu. Għalhekk ukoll it-tieni kmandament tal-liġi jintrabat mal-ewwel wieħed, għalhekk ukoll fl-aħħar mill-aħħar il-mod kif inħarsu lejn il-proxmu tagħna jurina kif fil-fatt qegħdin inħarsu u nħobbu lil Alla. U l-qies u l-wisa tal-imħabba tagħna lejn il-proxmu din importanti. Jurina l-qies u l-wisa tal-imħabba tagħna lejn Alla. Daqshekk irrid inħobbu jien lil Alla billi nimxi ma' kulħadd l-istess. Mhux importanti ta' meta jiena nkun qudiemu rasi baxxuta ngħidlu kemm inħobbok mulej, imma irrid nisimgħu jgħidli oħroġ minn hawn u ħobb lil dawk li jinsabu mġarbin u wara fihom lili. Kemm importanti eżis semmija dan it-talim li qed itina il-mulej tagħna llum permezz ta' din il-lezzju divina li fuqha qed nirriflettu. Ekku, din is-silta minn San Luqa tistedinna lili u lilek biex nirriflettu fuq kif għandha tkun il-ħajja tiegħi u tiegħek
bħala insara ta' veru. Aħna li flimkien irxuxtajna ma' Kristu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Smajnija kemm il-darba u ġveru li l-fidi hija l-erq tal-ħajja nisranija. Il-fidi però eżis semmija rridu nxandruha u nagħtu xhieda tagħha. U l-aqwa xhieda tal-fidi tafu x'inhi hija l-imħabba. L-imħabba jew il-karità mal-proxmu. Aħna ħafna drabi nqisuha b'mod wisq individwalistiku. Tara tal-lab u tagħtih biex ingħidlek ftit euros. Iżda mhux bil-fors tkun hekk, anzi fi żmienna speċjalment huwa importanti li ma tkunx hekk biss. Il-parabola li semma Ġesu tas-Sammaritan it-tajjeb għandha tgħin lilu lilek biex naraw l-importanza tal-azzjoni komunitarja. L-ewwel nett m'hemmx dubju li s-sens tal-parabola huwa kollettiv. Ir-rakkont tas-Sammaritan it-tajjeb hija parabola tas-saltna xejn inqas minn dawk tar-raj it-tajjeb jew taż-żerrija. Hija xbija tal-istorja tas-salvazzjoni. Ir-raġel li kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm min hu fil-fatt. Huwa l-umanità fil-mixja tal-istorja. Waqaf nofs il-ħallelin li neżżawh biċċruh biswat u telqu ħallewh nofsu mejjed kif ġrala l-umanità u ġveru bidnub tan-nisel. Il-qassis u l-levita jgħaddu bla ma jarfu kif jistgħu jissalvawh mill-mewt. Bħalhom la lorri fost il-bnedmin u lanqas is-saċerdoti tar-reliġjonijiet mhux insara ma waslu biex jisalvaw l-umanità. Imbagħad jiġi xi ħadd fis-sura tas-Sammaritan, jiġifieri ta' bniedem iddisprezzat mill-lut. Dak li kellu l-ħila juri li l-imħabba ta' Alla hija l-uniku rimedju siewi biex isewwi. Hemm fejn ebda teknika tas-salvazzjoni ma kienet servita għal xejn. Il-mulej tagħna ġie liebes fis-sura tas-Sammaritan mimli mħabba, imma kif nafu kien bniedem iddisprezzat mill-lut. Però urina li l-imħabba talla hija l-uniku rimedju siewi biex issewwi fejn ebda teknika tas-salvazzjoni għedna ma kienet servita għal xejn. Il-kelma li jinqeda biha Salluqa f'din is-silta biex ifisser l-imġiba tas-Sammaritan lejn il-midneb bil-Malti ġiet tradotta li dan tħassru. Bil-Grek tintuża biss aħnina ta' Alla jew ta' Kristu tħassru huwa sentiment divin li juri li s-Sammaritan huwa xbija ta' Alla Papa nnifsu għax hemm ilu mhuwiex għajr it-turija tal-imħabba ta' Alla għall-bniedem. L-imħabba ta' Alla għalija u għalik. Imbagħad is-Sammaritan idewwi lill-midrub bis-sagramenti taż-żejt u tal-inbit u jafdaħ l-kura fil-lukanda. X'inhi din il-lukanda? Hija l-Knisja. Iva jafdaħ fidejn il-Knisja biex ittieħ il-kura. Fl-aħħar is-Sammaritan jgħid li għandu jerġa' jiġi, għandu jirritorna bħal Kristu tagħna meta se jirritorna fl-aħħar żminijiet fit-tmiem l-istorja. Din is-silta li qrajna llum San Luqa qiegħed qabel din il-parabola, id-diskors ta' Ġesu dwar l-aqwa kmandament, l-imħabba. Forsi sewwa sew biex jurina li mhux biżżejjed skont Ġesu li tħobb lajrek bħalek innifsek. Jeħtieġ tħobbu kif iħobbu Alla nnifsu, b'dik l-imħabba li Alla wera miegħi u miegħek meta ried li jibnu stess isir parti mill-umanità midruba, imneżza, merħija nofsa mejta fit-toroq tad-dinja. F'dan id-dawl eżis semmija nistgħu nifhmu aħjar kemm huwa importanti li jkollna s-servizzi soċjali li jaqdu lil min ikun fil-bżonn hija tassew kontribut għal bini tas-saltna ta' Alla fost il-bnedmin. U kemm importanti li din l-għajnuna ma tkunx tikkonsisti biss minn għajnuna materjali biss, jiġifieri minn għotjiet ta' flus. Imma l-ewwel nett importanti li nistmawhom ta' bnedmin, li ngħinuhom bil-flus ukoll iva, imma fuq kollox ngħinuhom bl-imħabba u nerġgħu intuhom
id-dinjità. Għandu tifsira l-fatt li l-ewwel ċentri tas-servizzi soċjali kienu l-lukandi. Is-Samaritan smajnieh inqeda b'lukanda fi żmien meta kien għad m'hemmx sptarijiet jew spiżeriji jew postijiet simili. Il-lukanda nħolqot biex fiha jintlaqgħu l-barranin u mill-iktar jeħtieġ is-servizzi soċjali. Il-lukanda tat post xieraq fis-soċjetà lil min għal xi raġuni ma kellux dar propju tiegħu fl-ambjent fejn jinsab. Il-bniedem imsawwat u misruq fit-triq minn Ġerusalemm għal Ġeriko rajna li kellu bżonn l-għajnuna finanzjarja u s-Sammaritan ħallaslu postu fil-lukanda. Forsi meta fiq dan kellu mnejn li s-Sammaritan pattilu tal-li jagħmel miegħu. B'dana kollu. L-aqwa li jagħmel miegħu ma kienx li ħallaslu l-lukanda meta kienu serqulu flusu kollha, iżda li ħen għalih l-istmaħ ta' bniedem li radlu lura is-sens tad-dinjità tiegħu ta' bniedem. Hekk ukoll l-aktar ħaġa importanti li nistgħu nagħmlu jien u int man-nies fil-bżonn tas-servizzi soċjali, il-ħendikappati, il-morda, l-qiegħda nies bla xogħol, l-anzjani u l-ewwel nett li nistmawhom ta' bnedmin li ngħinuhom iva bil-flus imma fuq kollox ngħinuhom bl-imħabba. Dini l-ordni li kif qal Mosè mhijiex mogħtija fil-għolja tas-sema jew lemm il-baħar iżda qrib tagħna ħafna f'qalbna biex nobduha. Din l-ordni li wettaq Ġesu biex jerġa' jħabbeb il-ħlejjaq kollha ma' Alla. Lilu nroddu ħajrekku lil dan Kristu tagħna, il-veru Sammaritan li fih kien maħluq kollox fis-sema u fl-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Ekku eżis semmija, nifqu ftit tal-pawsa mużikali verament sabiħa fejn qed tgħidilna biex nużaw mal-oħrajn l-istess ħniena, imħabba u modrija li Alla juża miegħi u miegħek. Nisimgħuha. Love your enemies. Love your enemies. Do good and lend, causing no one to despair, and your reward will be much, and you will be sons of the Most High, for He is kind to the unthankful and evil. Therefore be merciful, even as your Father is merciful. Therefore show kindness, even as your Father shows kindness. For out of the abundance of the heart of a man speaks the mouth of him. But love your enemies, do good and lend, causing no one to despair, and your reward will be much, and you will be sons of the Most High, for He is kind to the unthankful and evil. Therefore be merciful, even as
your Father is merciful, therefore show kindness, even as your Father shows kindness. For out of the abundance of the heart of a man speaks the mouth of him. Inkomplu eżis semmija namlu ftit riflessjoni fuq dan il-kliem li kellimna fuqhom Ġesu f'din il-parabola. Ekku, Ġesu permezz tagħha inħoss li jrid jallimna żewġ ħwejjeġ, l-imħabba fi żmien il-prova, il-proxmu tagħna ekku huwa dak li jkun fil-bżonn li jsib ruħu f'xi saram u jkun irid lajnuna. Il-proxmu mhuwiex dejjem xi ħadd li nafuh, xi ġar joqgħod fil-qrib, xi ħabib, le anzi, fil-parabola Ġesu jisemmi barrani, anzi għadu tal-lut bi prinċipju li msejken nofsu mejjed ma kienx proxmu. Imma s-Samaritan resaq leħ u taħlajnuna kollha li kellu bżonn. Mela eżis semmija mhux biżejjed li jienu wiet inkunu nafu il-liġi tal-imħabba. Il-qassis u l-Levita kienu jafu għal-liġi, imma ma wettquwiex baqgħu sejrin, ma għamlu xejn mal-imsejken. Lanqas mu biżejjed li naraw il-proxmu msejken u batut u nitħassruh. Inkunu proxmu fis-sens veru tal-kelma li nagħtu każ minnu fil-bżonn u nagħmlu xi ħaġa għalih fil-konkret. B'hekk biss nuru fil-prattika li aħna għandna l-imħabba vera lejn il-proxmu kif għallimna dejjem li mallem tagħna. Għanna Kristu il-maħbub tagħna, mudell tal-imħabba, mudell verament perfett dan Kristu tagħna. Kristu s-Samaritan it-tajjeb, personaġġ kollu tjieba u mħabba li jfejja il-ġrieħi kif ġa semmejna u jieħu ħsieb il-bniedem imweġġa. Għalhekk sar bniedem dan Alla tagħna biex ikun is-Samaritan it-tajjeb tagħna, ta' kull wieħed u waħda minna, tal-umanità kollha biex ikun it-tabib tar-ruħ u tal-ġisem u l-għajn tal-ħajja għax permezz tiegħu bis-sagrifiċċju tas-salib Alla oġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu. U jien u int eżis semmija bħala nsara irridu nfasslu ħajjitna fuq il-mudell perfett, Kristu. Rridu nkunu wkoll pas-Samaritan it-tajjeb, nersqu bl-imħabba lejn min ibati l-aktar dawk li jsofru tbatija morali, niket, ċanfir, persekuzzjoni, tiġrif tar-ruħ, solitudni. Inkunu faraġġ, ħlewwa, ġid, f'kelma waħda, inkunu Kristu illum. U din hi l-karità nisranija, imnisla f'qalb il-bniedem flimkien mal-liġi tal-Alla. Għax il-liġi tal-Alla, il-liġi ta' mħabba, bħalma Kristu u l-wirja tal-imħabba tal-Alla lejn il-bniedem, ekku kol jienu int irridu nkunu wirja tal-imħabba ta' Kristu fid-dinja tal-lum. Ekku, kif rajna Ġesu kellu biss kliem ta' foħrija għal dik l-imħabba li wera is-Samaritan mar-raġel maħbut u msawwat mill-briganti. Ma nilludux ruħna ta' Ġesu ma qalx li dak ir-raġel li waqa' vittma tal-ħallelin kien ta' min iħalli ħibati, forsi kif kultant naħsbu aħna għax ngħidu ma kellux jgħaddi minn dik it-triq. Jew għax ma kellux ikun waħdu, jew għax messu kienu wkoll armat biex jiddifendi lilu nnifsu. Ġesu ma qal xejn minn dan. Dak ir-raġel ġie fi stat ta' tbatija, kellu bżonn lajnuna u hu kien il-proxmu li daw kollha li għaddew minn hemm kienu fid-dmir li jagħtuh lajnuna tagħhom. U ekku hawn tajjeb nistaqsu lilna nfusna u nħoss li Kristu llum qed jistedinna biex neżaminaw l-imġiba tagħna u
u naraw aħniex nagħlqu għajnejna u nagħtu l-ġemp u nibqgħu sejrin meta naraw xi persuni fil-bżonn. X'inhi r-raġuni ekku nistaqsu lil nfusna li aħna ma nagħtux każ? Ma nagħmlux il-karità meħtieġa ma' minnu fil-bżonn. Għaliex insibuha bitqila li ngħinu lil xi wħud minn fost il-proxmu tagħna? Forsi għax l-inkwiet u l-gwaj tagħhom ġabuhom bidejhom, dan mhuwiex skużi quddiem Alla, il-proxmu tiegħi u tiegħek eżis semmija u kull bniedem li fuq wiċċu għandu stampata ġbija ta' Alla. U din iġbija ta' Alla il-ħalliq stampa fuq ulidu kollha. Ekku mberkin inkunu jien u int meta ma nibqgħux ngħidu jekk ma nipprofettax ruħi jiena mis-sitwazzjoni jagħmlu ħadd ieħor. Meta ma nibqgħux naħsbu x'ħażin hemm fli titħaq bin-nies ġala darba kulħadd jagħmlu. Meta ma ngħidux aktar jekk minix nikser il-liġi jien nagħmel xejn ħażin. Jekk dan bil-għajnuna Alla semmija jirnexxielna nagħmluha allura il-ħajja soċjali tagħna issir tassew ħjiel minn qabel tal-għena mweda lilna fis-saltna ta' smewiet. Eżis semmija, nirringrazzjaw lil Mulej li jillum għall-lezzjo divina uġbu jatina il-ħin biex nirriflettu dwar din il-parabola tas-Sammaritan li l-uniku skop tagħha hu li turina li l-proxmu huwa kulħadd, anke l-għadu. Kif se naslu biex inħobbu lill-għadu u namlu l-ġid bit-pattija għad-deni li nirċievu minn għandu jekk ma nintlewx bl-ispirtu ta' Ġesu? Din it-tip ta' mħabba tmur kontra n-natura tal-bniedem u bil-figuri tal-qassis u l-levita fl-istorja tal-lum, Ġesu rid jurina li wieħed mhux biżżejjed li jkun imkisser sewwa fir-reliġjon u jaqdi ħafna l-preċetti reliġjużi biex jasal għal dan. Huwa Ġesu biss li hu kapaċi jħobb lill-għadu u miegħu dawk li mħeġġin mill-imħabba ta' Kristu isaqsuh spiss fejn tagħmmar Mallem u jagħmlu attenzjoni għas-soltu tweġiba tiegħu. Ejjew u taraw, jekk immorru miegħu iva, hemmhekk nintlew bl-ispirtu tiegħu f'qis kbir, mhux f'qis ta' żerrija li qatt trid tikber, imma f'qis enormi hemmhekk jimlina bih u nħorġu mħeġġa li nużaw mal-oħrajn l-istess imħabba li hu kontinwament juża miegħi u miegħek. Ekku jiena fil-waqt li nsellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Nawguralek ukoll minn qalbi li ma tiddawwarx biex tagħmel miegħu din l-esperjenza. Il-paċi miegħek. Shepherd, I'll walk with him.